L-ewwel sajda l-lampuki dan l-istaġun waslet għal qabda ta' aktar minn 1500 kilo ta' din il-ħuta tant infittxija. Dan kif il-jum tal-ħamis nar Santa Marija fetaħ l-istaġun għal din is-sena bis-sem ta' 80 bastiment irreġistrat l-irħewla għall-ewwel sajda fi bħra miftuħa. Fis-sigħat bikrin tal-ġimgħa filgħodu l-pixkerija qamet għall-ħidma mill-aqwa hekk kif is-sajjieda bakru għall-ewwel bejgħ tal-istaġun permezz tal-irkant ta' dik li meqjusa minn ħafna bħala l-aktar ħuta favorita mal-Maltin u l-Awċin. Iżda mhux biss. L-irkant tal-ħut li jingħadda mis-sajjieda direttament tal-ant il-bejja biex imbagħad jinxtara mill-hawkers u tal-ħwienet speċjalizzati. Waqt li awgurat l-istaġun ikompli għaddej tajjeb għas-sajjieda lokali li D'Amato bejja tal-ħut spjegat il-ħidma li jsir fil-pixkerija. Daħal il-pixkerija sambijaw fuq il-banji tal-ħwienet, issa millum il-għan jibda jkun hemm kuljum lampuki jekk jaqbdu u naraw x'ġejjek kellha jkollhom staġun tajjeb. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Food Agency, Brian Vellna, spjega kif l-Aġenzija dejjem tħejji l-post qabel il-ftuħ tal-istaġun biex tlesti għal-bejħ tal-lampuki. Palma tagħmel kull dejjem l-Aġenzija tipprepara dan il-post biex is-sajjieda tagħna dak li jkunu qegħdin jaqbdu, speċjalment il-lampuki li huwa l-istaġun tiegħu, il-post ikun preparat biex jibda l-bejħ tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd ħeġġet lil kulħadd biex jaħtaf l-opportunità u jappoġġja lis-sajjieda tagħna u l-prodott lokali u frisk. Propju niġu hawnhekk fil-pixkerija kmini filgħodu sabiex nassistu għall-ewwel bejħ tas-sena. Nixtieq nirringrazzja s-sajjieda kollha li dis-sena se jimpenjaw ruhom sabiex iwasslu l-lampuki friska għall-Maltin l-Awċin kollha u bħal dejjem nappella lill-konsumatur Malti biex dejjem ifittex il-prodott lokali.